Bosta kienu dawk li tlieta ltaqgħu fl-istadju tal-futbol ta' Johannesburg biex jiċċelebraw il-ħajja ta' Nelson Mandela, għalkemm uħud preferew li jsegwu ċ-ċerimonja minn fuq it-televiżjoni minħabba xi taqlil li niżlet fl-Afrika ta' Isfel. Iċ-ċerimonja ta' tifkira fġieħ Mandela kienet deskritta bħala waħda mill-akbar laqat ta' dinjitarji fl-aħħar snin. Fost dawk preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat, illi f'kummenti li tal il-One News f'kollegament telefoniku iddeskriva lil Mandela bħala bniedem li l-popli kollha għandhom jimxu fuq il-passi tiegħu. Bniedem li jaqqat u ħeles lill-poplu permezz tal-ġustizzja u r-rikonċiljazzjoni. Il-Prim Ministru fil-fatt fisser kif il-kisbiet ta' Mandela kienu evidenti llum fis-servizz funebri fejn il-poplu ingħaqad biex jiċċelebra l-ħajja tal-mexxej kbir illi kellu. Tara bojot u suwed flimkien, ġifieri llum kien qed jiċċelebrawh in-nies kollha tal-Afrika t'isfel u mhux biss parti minnhom, għax kif kien qal Mandela huwa u dan kien qalu qabel ma weħel il-ħabs ukoll u jiġġieled kontra d-dominju tal-bojod daqs li kemm jiġġieled kontra d-dominju tas-swed. U jemmen li dan il-pajjiż għandu jkun tal-ġnus kollha. Il-Prim Ministru qal li matul iċ-ċerimonja kien evidenti r-rispett kbir li jgawdi Mandela madwar id-dinja. Kienet ġurnata bla dubju xejn ta' ispirazzjoni kbira fejn intwera ċar jekk qatt kien hemm bżonn ir-rispett kbir li Mandela kellu u għandu fost il-ġnus kollha tad-dinja. Iktar ħaġa li raqtitni li kien hawn tant nies minn setturi, minn ħsibijiet differenti minn pajjiżi li forsi ma tantx jaraw għajn bajn ma' xulxin li ikkonverġew għal din l-okkażjoni. Mandela magħruf aħjar fost niesu bħala Madiba miet il-ħamis li għadda fl-età ta' 95 sena, iżda jibqa' mfakkar bħala l-bniedem li ġġieled u rebaħ l-oppressjoni b'messaġġi ta' paċi u ta' għaqda. Il-President attwali tal-Afrika ta' Isfel Jacob Zuma fid-diskors tiegħu fiċ-ċerimonja funebri fakkar uħud mill-bidliet pożittivi li saru fil-pajjiż bis-saħħa ta' Mandela. Thus, Madiba laid the foundation for a better life for all, which was the rallying cry of his presidency. Bosta kienu dawk li jammiraw il-kisbiet ta' Mandela u li anke matul ħajtu u rew l-apprezzament tagħhom. Mandela jibqa' jservi ta' ispirazzjoni għal bosta u jibqa' mfakkar kull sena fit-18 ta' Lulju, jum li l-ġnus Magħquda iddedikatlu fl-2009.